Il-Kamra tal-Kummerċ ippreżentat 59 proposta f'viżjoni għall-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Fit-tnedija tad-dokumenti ngħid li l-proposti tfasslu wara diskussjoni ma' 26 persuna f'karigi eżekuttivi. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Perit David Xwiereb, qal li l-proposti huma tanġibbli u jistgħu jinkisbu f'5 snin. Dan huwa dokument fejn qegħdin ngħinu fl-iżvilupp tal-pajjiż billi naħsbu outside the box, naraw x'qed jiġri f'pajjiżi oħrajn, ovvjament naraw l-istejjer ta' suċċess ta' pajjiżi oħrajn, naraw x'qed jiġri wkoll fl-area ta' riċerka u fejn qed jiżviluppaw l-industrija barra minn Malta u nixtiequ li nkunu hemm minn tal-ewwel biex nkunu mal-aqwa fost id-dinja. Qal li pajjiżna jrid jiżviluppa ekonomija msejsa fuq is-servizzi, ir-riċerka u teknoloġiji ġodda bħall-Internet of Things. Semma wkoll il-bżonn li tinżamm l-istabilità ekonomika preżenti flimkien mad-diġitalizzazzjoni, il-governanza tajba u t-titjib fl-infrastruttura. B'mod partikolari elenka l-ħtieġa li s-settur edukattiv jimxi pari passu ma' dak li jiżvolġi fl-ekonomija. Nixtiequ naraw illi l-preparazzjoni ta' tfal tagħna fl-iskejjel saħansitra mill-level primarju huwa żviluppat huwa ddiżinjat huwa programmat biex jissapportja l-iżvilupp industrijali kif nixtiequ li narawh aħna fil-futur. Għad hemm wisq gap u dal-gap qed jikber bejn dak bejn il-preparazzjoni tat-tfal taż-żgħażagħ tagħna fl-industrija kif nixtiequhom illum ma' dak li qed jiġi preparat. Il-Kamra elenkat bosta setturi oħra bħat-teknoloġija, il-kostruzzjoni, l-avjazzjoni, il-manifattura, l-ambjent, il-loġistika u t-turiżmu li għandhom ikomplu jsostnu it-tkabbir ekonomiku. Id-dokument se jkun ippreżentat lill-Gvern u entitajiet oħra fil-ġimgħat li ġejjin bil-Perit Xwiereb jgħid li l-proċess mhux se jieqaf hemm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.